Fl-isfond ta' tfal li kantaw l-innijiet tal-miliet il-ħadd filgħodu l-Kurja ta' Malta infetħet tal-pubbliku biex fl-okkażjoni tal-festi tal-miliet u l-bidu tas-sena l-ġdida l-Arċisqof Charles Scicluna u l-Arċisqof Emeritu Monsinjur Paolo Cremona jilqgħu in-nies għall-bdil tal-awgurju. Talba li ntlaqet minn għexieren individwi minn familji bit-tfal għal tfal tal-iskola u gruppi oħra saħansitra dik ta' persuni neqsin mis-smieħ fejn kull wieħed minnhom kellhom iċ-ċans li jgħidu kelma mal-mexxejja spiritwali tal-pajjiż u jieħdu xi ritratt ukoll. Uħud ma marrux idhom f'idhom kif ħadu magħhom xi rikordju mis-soċjetà jew għaqda li jirrappreżentaw bħala rigal lill-Arċisqof bħal presepji, inkwatri u saħansitra biex killa ħobs. Fil-diskors tal-okkażjoni l-Arċisqof Charles Scicluna appella sabiex f'dawn il-ġranet qaddisa niftakru li Ibn Alla sar bniedem sabiex in-nies jitalmu minnu x'inhi il-veru ħniena. Għaldaqstant taċċenna fuq il-bżonn li kull wieħed u waħda minna jsib il-qawwa li biha jħenna l-proxmu u affakkar li n-nisrani għandu jkun dak li jagħmel l-ewwel pass fit-tellieqa tal-imħabba. Filwaqt li lejlet sena ġdida awgura li kull jum ta' ħajjitna ikun mimli għena u tama.